Kien One News li talab il-Ministru Tonio Fenech li bħala l-Ministru responsabbli politikament mill-Lina Malta u wkoll responsabbli mill-kontijiet ta' dawl l-ilma biex jirreaġixxi għat-twissija ta' Franco De Bono. Fit-tweġiba tiegħu Fenech stidel lil De Bono biex sal-baġit iressaq il-proposti tiegħu dwar kif jistgħu jorħsu il-kontijiet. L-Onorevole Franco De Bono għandu sal-budget biex jekk irid itini il-proposti tiegħu ta' kif qed jara li nistgħu nraħsu il-kontijiet u minn fejn allura irridu ngħidu sa naqsu l-ispiża jew nżidu taxxi biex nagħmlu dan għaliex il-prezzijiet taż-żejt qegħdin hemm. Immedjat iżda kienet ir-reazzjoni ta' Franco De Bono. Fuq il-blog tiegħu De Bono qal li mhux ser jerġa' jagħmel l-iżball li jressaq il-quddiem l-idejat tiegħu għaliex meta għamel hekk spiċċa kkundannat mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u saħansitra mċaħħad mid-dritt li jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Franco De Bono qal li l-Ministru Tonio Fenech irid ikollu wiċċu tost biex wara dan kollu jiġi jitolbu l-idejat tiegħu. Il-messaġġ ta' De Bono lil Tonio Fenech huwa ċar. Jekk trid l-idejat waqt li tkun iddur bix-xufier oħroġ bihom inti. Jekk m'għandekx idejat warrab u ħalli lil ħadd ieħor imexxi.